Il-qorti ħarġet mandat ta' sekwestru fil-konfront ta' Joffrey Mallia, ir-raġel li allegatament inganna 3 nursuries tal-futbol meta l-ġimgħa li għadda ħalla 280 tifel u tifla jistennew ajruplan li qatt ma wasal fil-Mitjar Malti. Dan ikkonfermaw l-organizzaturi lokali tat-turnament Dana Cup li spjegaw kif is-sibt li għadda taw 3 ijiem ċans lil Mallia biex ħallas lura l-pagament ta' 66,000 euro li ngħata fix-xhur ta' qabel biex jorganizza titjira charter li tfal sa' Danimarka u lura. One News jinsab informat li tfal ħalsu 550 euro kull wieħed. L-organizzaturi li tkellmu magħna qalu li fil-jiem li għaddew għamlu rapport lill-Pulizija war li Mallia naqas milli jrott il-flus li natawlu wara li ma onorax il-ftehim. Palissa l-avukati tal-partijiet konċernati qed jaħdmu wkoll l-ispejjeż relatati mal-aġir irresponsabbli ta' Mallia. L-organizzaturi fakru li l-ewwel preferenza tagħhom kienet l-Air Malta. Madankollu minħabba li d-das tal-kontinġent kien ferm ikbar minn kemm jesaw l-ajruplani tagħha qabdu lil Mallia. Stqarrija tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru konfermat li kieku operat din it-titjira l-Air Malta kien se jkollha bżonn 8 ajruplani. Minkejja li ġimgħa qabel kien ħalla grupp ieħor ta' tfal l-art fl-ajruport fid-Danimarka, Mallia baqa' jsostni li kien se jonora l-ftehim ma' dawn l-organizzaturi u li t-titjira tal-ġimgħa kienet se ssir. Madankollu waqt li tfal kienu bil-bagalji fl-ajruport lesti biex isifru, Mallia bat messaġġ lill-organizzaturi u qalilhom li l-kumpanija kienet stmatu ta' demel u t-titjira ġiet ikkanċellata. Stariċ li jagħmel One News ikkonferma li fil-ħin li suppost l-ajruplan telaq minn Malta kien fuq titjira oħra bejn Greenland u Copenhagen, eluf ta' kilometri l-bogħod mill-Gżejjer Maltin. Minkejja li l-organizzaturi ħasbu f'din l-eventwalità, ftit tal-jiem qabel Mallia allegatament għeddidhom li kienu se jitilfu 66,000 euro li kienu diġà ħallsu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.